Raġel ta' 37 sena minn Raħal Ġdid instab mhux ħati u nħeles minn akkużi ta' traffikar ta' droga ecstasy għal diversi raġunijiet fosthom li l-isqarijiet li huwa tal-pulizija ġew skartati li xhieda importanti ma tawx id-depożizzjoni tagħhom fil-qorti u li ma kienx magħruf l-ammont eżatt ta' droga allegatament traffikata. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Elaine Merċieqa qalet li f'dawn iċ-ċirkostanzi ma tistax tistrieħ fuq xhieda ġuramentata ta' persuni meta dawn ma xedux viva voce fil-preżenza ta' Tyrin Fenech. Kif rikjest mill-liġi b'tali mod li l-imputat ikun jista' jikkontrolla u jagħmel kontroeżami tal-istess xhieda u għalhekk dawn kienu skartati. Il-każ imur lura għal frar 2004 u x-xhur ta' qabel. Fenech jiġi akkużat possess ta' droga ecstasy u mediċina f'San Ġiljan kif ukoll il-possess ta' kannabis f'Witiline. Għal Tyrin Fenech der l-avukat David Camilleri filwaqt li l-prosekuzzjoni tmexxiet mis-supretendent Josric Mifsud.